Il-Prim-Ministru Joseph Muscat infex f'tajjir fil-Parlament wara li tqajjem il-każ tal-Ministru Chris Cardona li ġie rrappurtat minn Defni Project fl-aħħar sigħat. Waqt id-diskussjoni li tqajmet dwar dan fil-Parlament għam storbju sħiħ u Joseph Muscat instema' jinsulenta li deputat Nazzjonalista Simon Busuttil bil-klim frodist. Kien f'dan il-ħin li deputat Speaker Claudette Buttigieg issospendiet il-Kamra. Wara li kompliet is-seduta parlamentari kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia kif ukoll deputat Simon Busuttil saħqu flimkien li l-Prim Ministru għandu jissostanzja l-akkużi li jagħmel jew jirtirhom sa tmiem is-seduta. Illum għandna Prim Ministru ta' pajjiż illi qed jixli membru tal-Oppożizzjoni b'affarijiet serjissimi. Serjissimi. Naħseb huwa ċar daqs il-kristall illi n-nies hemm barra għandhom dritt għal-verità, il-Prim Ministru jrid jew jissostanzja jew jirtira dak li qed jgħid. In-nies iridu jkunu jafu mhux biss ta' minn mhix li grant imma jridu jkunu jafu ta' minn hi. In-nies iridu jkunu jafu jekk f'dak kontenut fl-1400 faċċata hemm xi ħaġa illi mhix kontenuta fil-konklużjonijiet. U jekk il-Gvern jaħseb li da materja tad-daħq u tad-bissim, il-poplu jaħseb mod ieħor. Aħna għandna dritt għall-verità, għandna dritt niġu f'din il-Kamra għalkemm aħna inqas fir-rappreżentanza irridu nkunu l-istess f'dawk li huma l-lodot il-liġi t-tina u l-Kostituzzjoni t-tina biex nagħmlu xogħolna bid-dmir lejn pajjiżna. President, minix se nirrepeti dak li qal tajjeb il-kap tal-Oppożizzjoni x naqbel miegħu perfettament. Nixtieq niġbidlek l-attenzjoni. Illi meta reġa' daħal il-Prim Ministru biddel il-verżjoni ta' dak illi qal fil-preżenza tagħna. U dak li qal fil-preżenza tagħna fil-bidu u li fuq u jintlab truling minn għandek huwa dan one illi jiena frodist illi nixħad kategorikament. Tu illi jien iffalsifikajt firhem illi nixħad kategorikament. Three. Fuqek ser nitfaħħa lanqas tersaq lej Malta ma tkun tista teddida kbira pubblika fil-pubbliku fuq dan tlab truling, mhux fuq il-ħmerijiet li ġie għajt issa l-Prim Ministru wara u biddel il-verżjoni f'ħames minuti ta' dak li qal hu stess. Niskuża ruħi illi jiena emozzjonat, Sinjura President, ma ma jistax ikun inħalli kalunja bħal din għaddejja b'dan il-mod. Fir-reazzjoni tiegħu Muscat skuża ruħu u jekweġġel Simon Busuttil meta għajru frodist.